75 sena ilu l-ewwel ta' Novembru bil-proklamazzjoni tal-Papa Piju XII tal-Assunta. Marija imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem. Niġbru l-intenzjonijiet tagħkom, it-talb tagħkom, ix-xewqat u r-ringrazzjamenti tagħkom waqt li l-Quddisa l-intenzjoni għal Toni Kassar, Marija Apap u l-familja. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jien għad nibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem blemin billi ħallejt mirjieti ħtija tiegħi l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġini, l-anġlu u l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija. Ħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie. Inroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini, Ġesu Kristu. Mulej Alla, ħaruf t'Alla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Int li tneħħi d-nubiet ta' dinja ilqa' talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla li tista' kollox bl-għajnuna tiegħek qed nagħmlu festa solenni biex nagħtu ġieħ lill-qaddisin tiegħek kollha f'daqqa għall-merti tagħhom il-talb tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għalli mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwanna Apostlu, jiena Ġwanni, rajt anġlu ieħor tiela bis-siġil ta' Alla l-ħaj min naħa tal-Vant u bleħenuli għajat lill-erba' anġli li lilhom kienet ingħatat is-seta li jagħmlu ħsara lill-art u lill-baħar u qalilhom tagħmluhomx ħsara lill-art u lill-baħar anqas lis-siġar qabel ma nkunu stampajna s-siġil fuq il-ġbien tal-qaddejja tal-Alla tagħna. Imbagħad smajt x'kien l-att tal-issiġillati, 144,000 is-siġillati minn kull tribù ta' uliet Iżrael. Wara dan ħarist u wara kien hemm kotra kbira li ħadd ma jista' jgħodda minn kull ġens u tribù, minn kull poplu u lsien, weqfin quddiem it-tron u quddiem il-ħaruf, lebsin il-biesi twal bojot u bil-frijej tal-pan f'idejhom, wollew leħenhom u bdew jgħidu: is-salvazzjoni nafuha lill-Alla tagħna li kienet fuq it-tron u lill-ħaruf. L-anġli kollha kienu qegħdin madwar it-tron u madwar ix-xjuħ u l-erba' ħlejjaq ħajjin. U waqgħu wiċċhom fl-art quddiem it-tron jagħtu kima lill-Alla u jgħidu: Amen, it-tifħir u l-glorja, l-erf, ir-rat ta' ħajr u l-ġieħ, il-qawwa u s-saħħa lill-Alla tagħna għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbagħad wieħed mix-xjuħ qabad u staqsini: dawn li għandhom l-ilbiesi twal bojot fuqhom min huma u minn fejn ġejjin? Inti taf, Sinjur, qedlu jien. Imbagħad ħalli, dawn huma dawk li ġejjin mit-taħbit il-kbir u l-ilbiesi tagħhom ħasluhom u bajduhom bid-demm tal-ħaruf. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr l-Alla. Sam responsordali ngħidu flimkien: dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Tal-mulej il-art u kull ma fija, id-dinja u kull ma jgħix fija, għaxu fuq l-ibħra waqqafa u fuq ix-xmajjar fis-sod keda flimkien. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. Min jista' jitla' fuq l-għolja tal-mulej
min joqgħod fil-post imqaddes tiegħu, min għandu ideħen daf u qalbu safja, min ma jagħtix ruħu għal fruwa flimkien. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu wiċċek mulej. Dan ikollu barka minant il-mulej u l-ħlas li ħaqqu minn Alla s-Salvatur tiegħu. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxuh, li jfittxu l-wiċċek Alla ta' Ġakob flimkien. Dan hu n-nisel ta' dawk li jfittxu l-wiċċek mulej. It-tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, araw bliema għoża ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu u li Alla u hekk aħna tassew. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma rfitx lilu. Eżis, issa aħna u li Alla, imma se nkunu l-qudiem mhuwiex irrivelat lilna. Madankollu nafu li meta jidheru aħna nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Kull min għandu din it-tama fih jissaffa bħalma safi huwa Kristu. Il-kelma tal-mulej. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja, alleluja. Ejja għandi, intom il-koll li tinsabu imħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom jgħid il-mulej. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu kif ra l-folol tala fuq il-muntanja, għad bil-qiegħda, resqu lejh id-dixxipli tiegħu, fetaħ fommu, qabad ikellimhom u jgħid: ħenjin il-foqra fl-ispirtu, għax tagħhom jassaltna tas-smewiet. Ħenjin l-imnikta, għax huma jkunu mfarġa. Ħenjin ta' qalbhom ħelwa, għax għandhom wirthom l-art. Ħenjin dawk li huma bil-ġuħ u blaġġ tal-ġustizzja, għax huma jkunu mxebbejn. Ħenjin dawk li jħennu, għax huma jsibu ħniena. Ħenjin dawk li huma safja f'qalbhom għax huma jaraw l-Alla. Ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu wulied Alla. Ħenjin dawk li huma persegwitati minħabba s-sewwa għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ħenjin intom meta jgħajrukom, jippersegwitawkom u jaqilgħu kull xorta ta' ħażen u gideb kontra tagħkom minħabba fija. Ifirħu, tennew, għax ħlaskom kbir fis-smewiet. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Rigal kbir, kbir, li Alla jagħti lilna huwa r-rigal tas-sema. San George Preka, marbut ma' din il-festa tal-qaddisin kollha, kien jgħallimhom in-nies kif nirċievu l-magħmudija. Dakinhar Alla jtina l-biljett tal-ġenna. Dun George, il-fundatur tal-mużew. Mal-magħmudija, mal-ewwel sagrament, normalment nagħtu ħanke l-iċkejknin, Alla jagħti lilna il-biljett tas-sema. U mnejn ġej dan? Smajtuh it-tieni qari. Fit-tieni qari San Ġwann l-Apostlu jgħid dawn il-kelmiet, attenti għax prezzjużi. Eżies, araw bliema għoża
ħabna l-missier. Araw blima ożza ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu uliet Alla u hekk aħna tassew. Ħares lejn il-mami, lejn id-dedi, il-ġenituri, il-bond minnu l-iktar qrib tagħna. Għax aħna uliet u dawk il-ġenituri li ġabuna fid-dinja. Immaġinaw issa din ir-relazzjoni kif qed isejħilna Alla. Aħna uliet ta' min? Alla. U x'jismu Alla? Imħabba. U l-imħabba ma tmutx. Minn min jieħu minn din l-imħabba ta' Alla, għax Alla ma jmutx, destinat biex jgħix. Aħna maħluqin, imsejħin, destinati biex ngħixu. Ħarsu lejn il-kwadru ta' Pino. In-naħa t'isfel, aħna normalment immorru fejn hemm is-sabiħ, il-Madonna, l-Anġli, il-Kuruna. Imma post importanti huwa l-qabar vojt, isfel. Bħallum 75 sena, ġurnata kbira fil-Knisja. Hawn minn missirijietna jiftakru it-talb li sar il-ġbir tal-firem anke minn Malta, Għawdex u dak kollu li sar fil-preżentazzjoni tal-ismijiet tal-firem li saret fir-rotunda tal-Mosta. Biex bħallum 75 sena ilu l-Papa Piju XII proklama dak li l-Knisja knila tant snin tgħix il-Madonna ma baqgħetx fil-qabar. Il-ġisem tagħha ma tħassarx fil-qabar, imma ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Issa il-qaddisin tagħna x'jgħalmuna? Ħanitilqu minn Karmni Grima, mitfuna hawnhekk f'dan is-santwarju. Karmni li fit-22 ta' Ġunju 1883 il-Madonna qaltilha ejja. Kien hawn biżd il-kappella, ejja. Qalti li ntħaddu ma tiġi sena għax ħatimrat. Ejt u wassal din id-devozzjoni lin-nies biex jgħidu 3 Ave Marijiet, slima u qaddisa għal 3 darbiet għax il-ġisem tiegħi 3 ijiem dam mitfun fil-qabar imma ma baqax fil-qabar. Qed taraw ir-rabta tal-festa tal-lum is-sema l-qaddisin kollha u l-festa ta' għada l-mogħdija mill-imwiet, lejt tal-imwiet. Aħna ngħidu tal-mejtin tal-erwieħ, ejdu li tridu, imma li ma nibqgħux fil-qabar għax l-imħabba ma tmut qatt, għax Alla tagħna ma jmutx u dawk li jħobbuh jieħdu sehem minn din l-imħabba. L-ewwel fostna Marija u allura l-ġisem tagħha ma baqax fil-qabar. Imbagħad hawnhekk għax aħna nafu li l-ħbieb ta' Alla huma nies li jiġu minnek. Illum hija l-festa tas-sema. Tħallux qalbkom titnikket meta tiftakar li kellek il-xi ħadd għażiż, ibnek, ommok, missierek, xi ħadd li inti tafu kien iħobb lil Alla. Il-mewt għalihom mhix full stop. Koma. Il-milja u kif? Dak li kienet tgħid il-Madonna l-Franġisk Portelli li tkellem da Franġisk Portelli mill-Arb li tkellem ma' Karmni Grima u qalilha li kellu 6 laqat mal-Madonna. Dik li l-Madonna qaltlu xerret id-devozzjoni tal-pjaga l-moħbija. Il-pjaga l-moħbija. U di tidher anki fuq il-liżar ta' Kristu bħala l-ikbar pjaga hemmhekk fejn ġar is-salib fuq spalleħ. Dan irċieva l-ewwel miraklu f'ta' Pino. Meta flimkien ma' 2 minħutu 3 subien jitolbu hawnhekk għal fejqan ta' ommhom u jixelu il-lampier bweda ta' dil-grazzja maqluwa. Fejqan, pjaga moħbija, in-nies jiġu hawnhekk bil-pjagi moħbija biex ifiqu, imma l-ikbar fejqan li għandna mill-mewt. Għax min jemmen fija ma jmut qatt. U min jieħu sem fil-qudies u jitqarben, min jiekol minn dal-ħobs jgħix, iwa xi kemm jgħix sal-pensjoni, ftit lemm u ftit għal dejjem. Imbagħad hawn is-saċerdot Dum Mikiel mitfun hawnhekk. Brieħa ta' qdusija. Għalina s-saċerdoti mit fl-2004 kien anke d-direttur spiritwali tiegħi.
da s-saċerdot, hekk nitolbu hawnhekk għal qdusija tas-saċerdoti. Imbagħad infakru wkoll żewġ retturi tajbin, qaddisin. Wieħed illi bena din il-Knisja, Dun Giuseppe Portelli, li kellu devozzjoni kbira lejn il-Madonna, u liħor li bena d-devozzjoni il-barra minn xtutna. Mhux biss ħadem u stinka biex jara l-olja ta' Ammar bil-Via Sagra, imma rrid li jkun hemm replika bħala l-Awstralja. Mid-dis-sena, Dun Beneditt Camilleri, rettura l-ħafna snin. Għax qed insemmihom dawn in-nies, French tal-Arb, għax qed insemmuhom dawn in-nies, Franġisk Portelli tal-Pjaga l-Moħbija, Carmni Grima li qed tgħidilna il-qabar void biex intom ma tmutux, il-qabar void biex ħafna nies fis-santwarju ta' Pinu ma jibqgħux mejtin għadnub imma jiftħu għajnejhom qabel ikun tard twies u jirxu xtaw. Dun Mikiel biex jgħallimna nitolbu l-qdusija għal-qdusija tas-saċerdoti. U dawn in-nies li xerdu id-devozzjoni, ir-retturi semmejtilkom tnejn, il-Dun Beneditt Camilleri u d-Dun Giuseppe Portelli, rettur li bena fl-eqqel tal-aks tal-gwerra din il-Knisja. Ekkejjew nitolbu bl-interċessjoni tal-qaddisin tagħna, illum ġurnata għażiża ħafna. Nistgħu niċċelebraw għada l-mejtin jekk niċċelebraw l-ewwel ta' Novembru. Ħbib tiegħi, ejjew inkomplu l-qudies imma b'dil-paċi f'qalbna. Araw bl-imam ħabna l-missier. Nistgħu nissejħu uliet u tassew aħna, uliet tal-Alla. Jiena nemmen falla wieħed, il-missier li jista' kollox, ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher, dak li ma jidirx, f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel u f'kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedwin mal-fidwa tagħna. Ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini sar bniedem. Salbuh ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispirtu Santu mulej li jagħti ħajja. Ġej mill-missier u mill-liben, meqjum u mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-liben. U tkellem fom il-profeti, Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqarma mudija waħda għal-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Il-qaddisin huma bħal daw li jiddi iva fis-sema imma għalina li għadna fl-art. Nsejħu l-qaddisin li għal-jom aħna msemmija ħafna ismijiet eżies. U b'kuraġġ ngħidu salvana mulej bit-talb tal-qaddisin. Salvana. Għalli mamdin kollha biex jikbru fil-qdusija bis-smieħ tal-kelma talla u bil-fejqan li jiġi bis-sagrament tal-qrar. Nitolbu salvana mulej bit-talb tal-qaddisin. Għalkum minu responsabbli fis-soċjetà u fid-dinja biex jaħdem ħajkunaw ġustizzja u paċi. Nitolbu għal minu responsabbli fis-soċjetà, għal minu nieqes mill-ħobs ta' kuljum, għal minu mnikket, għal minu marit u llum se jagħmel xi operazzjoni, għal dik it-tarbija u trabi morda fis-swali tal-isptarijiet, għal dik il-persuna li qed tieħu t-terapija Malta, dik it-tarbija li l-bieraħ ġiet operata, għal dik l-om li tilfet lil-bina, għal dawk li qalulna nitolbu għalihom, l-aktar dawk li ġew ta' Pinu u l-grazzja
ma qalowx nitolbu salvana mulej bit-talb tal-qaddisi. Ejjew nitolbu għal xulxin, hekk tindunaw kemm kien importanti llum nisimgħu l-quddies. Kemm kien importanti nġeddu l-fidi fi knisja li diġà waslet, għalhekk ngħidula knisja qaddisa għax għandha l-qaddisin fl-art imma wkoll fis-sema. Ir-resq talb tagħna minn dik li hija kollha kemm sabiħa, Omm il-Qdusija, u bil-qalb ngħidula qaddisa Marija Omm Alla. Issa fis-sija tal-Multan. Il-għadan il-ħobs lej il-għad il-ġurnata terud bati l-offerta tagħna il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. M'għandna xejn, hawnhu ix-xejn tagħna u kollox mulej. L-offerta tagħna il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Aħna nemmnu mulej l-qaddisin tiegħek qed isaltnu fis-sema għal dejjem, il-qadi l-offerta għal ġieħ tagħhom għamel li nħossu l-għajnuna tat-talb li huma jresqu għalina quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq u niżżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna, dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Inti llum qed turina il-ferħ tagħna għall-belt Ġerusalem tas-sema li hija omna. Ħafna minn ħutna diġà jinsabu hemmhekk, qed ifaħruk għal dejjem. Għalkemm aħna għadna l-bogħod, aħna wkoll qed inħaffu lejja bil-fidi, ferħanin bil-glorja tal-membri l-kbar tal-Knisja li inti lilna tajtomna bħala eżempju, għajnuna fin-nuqqas ta' ħila tagħna għalhekk mal-anġli u mal-qaddisin infaħruku bil-qalb intennulek qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina il-ġisem, id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw mir-rajħibati ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa
il-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-dem li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennew sa ma tiġi fil-glorja, għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr intoġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokontana qed nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed l-inna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Mulej iftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ettaqaf l-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Iftakar fir-ruħ għażiża ta' Toni Kassar, Marija Apap, il-familji tagħhom. Iftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt għal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel illi magħhom infaħruk, insebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi, hawnhekk għandna l-Ġesu ħaj qed jitlob magħna għax ħanejdu missier il-missierna ħanindunaw li aħna uliet. Waxu liet werrita imma fuq kollox bħalissa u liet maħbubin ta' Alla, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba l-ħnija tiegħek paċi fi żmienna. Hekk inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi tħares lejn dnubietna, ħares il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim laqda li jintrid fih li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet ta' dinja. Dan hu l-ħaruf Talla. Dan hu li jneħħi d-nubiet ta' dinja. Ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf, mulej, titħol taħt is-saqaf tiegħi. Ejt kelma waħda u wieħed. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna l-ħajja ta' dejjem.
افتحوا قلبكم من أربيزة في التشيلقة اللوم للكريستو. نستيدن ليلكم لقدن الدار بش بحالسا نعملوا تقربينا تالشوق واحنا لقدنا هناك بريزنتي ايو نندناو اللي دان الهوبس اتقوي ديك الذرية تالحية للم الموت بالقدوسية اللي الله يريد على كل واحد وواحدة منا. نيتولبو aħna unadurawku Alla x'fost il-qaddisin kollha tiegħek tas-sew tal-għaġeb waħdek qaddis għatina l-grazzja li niksbu qdusija sħiħa fil-milja ta' mħabbtek biex minn dil-mejda imħejji għalina aħna pellegrini fuq l-art ngħaddu għal-mejda tas-sema bi Kristu Sidna. Nawguralkom jum għażiż f'din il-festa tal-qaddisin kollha. Fl-aħħar tal-quddisa se ngħidu 3 Ave Marijiet għal bżonnijiet tagħkom u ta' dawk illi qegħdin isegwuna, partikolarment permezz tal-UTV. Infakkar li dalgħodu fis-santwarju ħajkun hawn quddisa oħra fil-11:15 ta' filgħodu. Imbagħad illejla niftħu l-adorazzjoni għal ħabta tas-sitta ikollna r-rużarju tal-ewwel sibt tax-xahar u l-barka sagramentali. Wara fis-6:30 ikun hawn il-quddisa ta' filgħaxija. Għada lejt tal-imwiet il-quddis fis-santwarju jkun fis-6:15 ta' filgħodu, 8:30, 10, 11:15 u l-aħħar waħda tkun dik tal-5 ta' wara nofsinhar. Dawk minkom hawnhekk preżenti li wara tixtiequ tagħmlu talba partikolari jew għandkom xi okkażjoni, xi talba speċjali, jinsa nidħol fis-santwarju, fil-kappella tas-santwarju biex nagħmlu ftit mumenti ta' skiet u talb partikolari. Nistieden il-mirid jiġi minnkom nidħlu imbagħad dritt wara l-quddisa fil-kappella hemmhekk fejn il-Madonna sejħet. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier Liben u l-Ispirtu Santu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbirek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Flimkien, Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.